Waqt li ninsabu ftit jiem biss il-bogħod mill-bidu tas-sena l-ġdida, l-2018 sattemm kapitlu ieħor ta' xogħol estensiv fil-qasam infrastrutturali ta' pajjiżna. Sena li matula saru bosta proġetti infrastrutturali bilan li jnaqsu l-problema tat traffiku u tniġġis fl-arja. Dan b'investiment ta' aktar minn 60 miljun euro. Il-bidu tal-2018 rat l-inaugurazzjoni tal-Kbir Junction mill-Prim Ministru Joseph Muscat li mill-ewwel ħallit l-effett tagħha hekk kif naqassew il-ħin ta' stennija li s-sewwieqa kienu jqattaw f'din iż-żona. Notevoli wkoll il-proġett tal-Marsa Hamrun Bypass li twesset u nbniet mill-ġdid b'nefqa ta' 14 miljun euro. F'Novembru tlestitu wkoll it-tieni fażi tal-proġett tal-Marsa Junction li issa għandha 10 karreġġati u beda x-xogħol mill-ewwel fuq it-tielet fażi tal-proġett li se jwassal għall-bini ta' 7 flyovers f'waħda mill-aktar żoni traffikużi fin-nofsinhar tal-pajjiż. Proġett li waħdu ser ikun qed jiswa 70 miljun euro. Matul is-sena, il-Ministru għat-Trasport Ian Borg ħabbar ukoll is-Central Link Project li knielu fuq il-karti 20 ta' snin. Proġett li mhux biss se jnaqqas il-konġezzjoni fiċ-ċentru tal-pajjiż iżda jnaqqas l-emissjonijiet fil-qalba tal-irħula tal-madwar. Il-proġett jinkludi bini ta' toroq ewlenin fiċ-ċentru ta' Malta biex jitnaqqas bin-nofs il-ħin tal-ivvjaġġar fir-rotta ewlenija bejn l-Imrieħel u l-Mosta. Il-Ministeru għat-Trasport ħassib ukoll proġetti bħal dawk ta' triq l-Imdina f'Ħażebbuġ, triq il-Keffa fis-Swieqi, triq Bontadini u vjar ix-Xarolla fiż-Żurrieq. Intant, kollox jindika li l-2019 ser tkun sena oħra biżla fil-qasam infrastrutturali ta' pajjiżna. Fil-fatt, ħarġet sejħa għall-offerti għall-bini mill-ġdid ta' 120 triq residenzjali, dan bħala parti mill-pjan tal-Gvern li tejjeb it-toroq Maltin u Għawċin b'investiment ta' 700 miljun euro. Fl-istess waqt Infrastructure Malta qed tkompli taħdem sabiex tidentifika t-tieni u t-tielet grupp ta' toroq li ser jinbnew mill-ġdid bħala parti mill-istess pjan. F'nofs is-sena d-dieħla ser toħroġ sejħa internazzjonali għall-bini tal-mina ta' 13 km bejn Malta u Għawdex u sal-ewwel kwart ta' sena d-dieħla mistenni wkoll ikun lest ix-xogħol fuq it-triq reġjonali. L-investiment ta' 7 miljun euro ser jinkludi twessieħ ta' triq għal 6 korsiji mill-mini tal-Qroq sal-mini ta' Santa Venera. Ħarġu wkoll il-permessi għall-bini tal-mini ta' Santa Luċija, proġett li wkoll mistenni jibda s-sena d-dieħla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.